Fawla 22 it-tnejn beda l-ġuri fil-konfront tal-Libjan Ħabesh Ismail u tat-Tunezin Mahawachi Faisal li l-ġiel ta' 52 sena u 55 sena rispettivament jinsabu mixlija bil-qtil ta' Sajon Grek lura f'April tal-2005. Sajon Grek ta' 20 sena mis-siġġi u instabet mejta nhar 13 ta' April 2005 b'daqqiet ta' sikkina falqa fejn istalib tal-Marsa. Il-katavru tagħha kien instab qalb il-ħaxix u fi stat ta' dekompożizzjoni. Minħabba l-fatt li nqatlet snin qabel lat tal-2015 dwar l-identità tal-ġeneru, Sioni hija mniżla fid-dokumenti legali bħala raġel jismu Simon. Skont rapporti preċedenti tal-qorti kienet magħrufa wkoll bħala Simon. Wara li ntażlu 12 ġurat u nataw il-ġurament tal-ħatra quddiem l-imħallef Aron Buġejja li qed jisma' dan il-ġuri, il-prosekuzzjoni sostniet li l-parti ċivili f'dan il-każ talbet biex il-ġuri jinstema' bil-magħluq. Madankollu d-difiża rribattiet li l-kumpilazzjoni kienet pubblika u bekk l-imħallef Buġejja sostna li m'hemmx bażi legali biex din it-talba tintlaqa'. Kien hawn li bdew jinqraw id-dettalji tal-każ fejn fost l-oħrajn instema' kif Ħabesh Ismail kellu relazzjoni omosessuali ma' Sajon Grek minkejja li kien miżżewweġ. Grek li kienet taħt il-vizzju ta' droga kienet qed issostni dan il-vizzju billi tipprostitwixxi ruħha. Instema' wkoll kif fil-5 ta' April għall-ħabta ta' 9:09 ta' filgħaxija waqt il-vittma kienet qed titlajja għal skopijiet ta' prostituzzjoni fil-Marsa, allegatament waqfet vettura tal-għamla Ford Escort li fiha kien hemm Ismail u Faisal. Kien hemm li allegatament Ismail niżel mill-karozza u beda jgħajjat mal-vittma. U allegatament ta' xeba lil Grek b'Faisal ftit wara joħroġ mill-vettura wkoll. Ftit wara ntqal kif Ismail ħareġ sikkina li bija ta' 17-il daqqa li waslu għal mewt ta' Grek. Intant ftit wara li mħallef Aron Buġejja indirizza lill-ġurati u kif fil-jiem li ġejjin se jkunu qed jagħmluha ta' imħalfin. Filwaqt li spjega l-akkużi fil-konfront ta' żewġ akkużati li mħallef Buġejja sostna wkoll li l-ġurati għandhom iżommu biss mal-evidenza ppreżentata lilhom waqt il-ġuri. Iż-żewġ akkużati jinsabu mixlijin li qatlu lil Grek u li kellhom fil-pussess tagħhom sikkina mingħajr permess. Ħabesh waħdu jinsab mixli wkoll li kellu Ford Escort misruqa. L-akkużati wiġbu li mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrihom. Għal Faisal qed jidhru l-avukati Edward Gatt u Ismail Bsajla. Għal Ismail qed jidher l-avukat tal-għajnuna legali Simon Mikallef Stafraċ. L-avukat Entri Vella u l-avukata Abigail Caruana Vella qed jippreżentaw lill-avukati ġenerali. Il-każ se jkompli jinstema' fil-jum ta' tlieta.